Il-kriżi fil-qasam tas-saħħa qed tkompli tigrava u l-gvern ta' Roberta Bela ma qed jagħmel xejn biex iżomm lil dan is-settur milli jikkollassa kollox. Dan itqal waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista indirizzata quddiem l-Isptar Monte Carmeli biex Shadow Minister għall-Kura Primarja u s-Saħħa Mentali Ian Vassallo u minn Stephen Spiteri, Shadow Minister għall-Politika Soċjali. Ian Vassallo fakkar kif il-gvern ilu jwiegħed sptarijiet ġodda u proġetti fis-saħħa iżda kollha baqgħu fl-arja, inkluż l-isptar il-ġdid għas-saħħa mentali. U spjega kif l-investiment fis-saħħa mentali huwa ferm importanti anke minħabba li f'dawn l-aħħar snin rajna żieda qawwija ta' każijiet ta' problemi ta' saħħa mentali. Is-saħħa mentali ta' pajjiżna marret lura dawn l-aħħar snin. Naraw rapport wara rapport li sfortunatament ħafna nies, tfal, żgħażagħ, anzjani, nies li jaħdmu qed jirrikorru u jfittxu l-għajnuna. Iżda qegħdin ġieli jsibu bibien magħluqin jew addirittura waiting list twal. Aħna rridu ninvestu f'dan is-settur. Sfortunatament pajjiżna saħħa mentali tiegħu marret lura ukoll. U dan ifisser hemm ħafna fatturi qegħdin jaffettwah fosthom il-kwalità tal-ħajja li qegħdin ngħixu, it-traffiku ta' kuljum, il-problema li inti m'għandek xejn li tista' tippjana fit-tul. Dawn huma kollha qegħdin jaffettwaw speċjalment l-għoli tal-ħajja u l-kwalità tal-ħajja tagħna. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Stephen Spiteri spjega kif l-iffullar u n-nuqqas ta' kwalità fis-servizz qed jaffettwa lis-soċjetà tagħna dan apparti li qed ikompli jarraq lill-pazjenti u lill-ħaddiema. Stephen Spiteri spjega wkoll kif bosta qed jispiċċaw f'diffikultajiet finanzjarji għax ikollhom ifittxu għajnuna privata anke minħabba n-nuqqas ta' tobba u infermiera ġodda, waiting lists u spejjeż oħrajn. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista jipproponi li jsir sptar ġdid li kopri l-interessi ta' dawk li jeħtieġu l-kura. Investiment ta' xejn, pjan ta' xejn. Saħħa fallejna fid-dil tal-Vitals u Stewards, fallejna wkoll hawn fejn il-gvern ma kienx qed jipprova jagħmel xi deal ma' xi ħadd privat bħalma sar mal-Vitals u Stewards, imma kellu jkunu li jieħu direzzjoni ħalli kif qed inti tajjeb ħafna jkollna sptar ġdid viċin l-isptar kif diġà qed berja apposta għat-trattament akut ta' kundizzjonijiet psikiatriċi li jkunu ta' periklu għal ħajja ta' dawn il-persuni u bekk inkunu ta' sew qegħdin noffru kura ta' kwalità. Apparti dan huma spjegaw ukoll il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fost l-oħrajn il-ħtieġa ta' sptar ġdid qrib l-Isptar Mater Dei għal kura tas-saħħa mentali, investiment fid-djar fl-irħula biex l-NGOs ikunu jistgħu jagħtu kura fil-komunità, investiment akbar fil-kura primarja u kampanji edukattivi dwar is-saħħa mentali fil-post tax-xogħol u fl-iskejjel.